Eluf ta' passiġġieri li waslu f'pajjiżna bdew jiġu skrinjati fl-ajruport permezz ta' tamir apposta li ġie installat fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan it-tamir mediku li jikkonsisti f'kameras li jkejlu t-temperatura tal-ġisem ta' kull passiġġier ġie installat mill-awtoritajiet tas-saħħa Maltin. Wara l-ħadd wara nofsinhar, il-Gvern ħabbar li se jkun qed jinstalla dan it-tamir fil-punti kollha ta' dħul tal-passiġġieri f'pajjiżna, inkluż fil-portijiet. Kull persuna li timmarka li għandha d-deni se tkun qed tiġi mwafqa immedjatament mill-uffiċjali tas-saħħa stazzjonati ma' dan it-tamir u tittieħed għal test f'kamra apposta sabiex tiġi ttestjata għal coronavirus. Dan it-test isir billi jittieħed kampjun mill-gerżuma tal-bniedem li ma' kampjun jinbagħat l-isptar Mater Dei għal analiżi. Ir-riżultat definittiv joħroġ fi żmien satejn. Dawn il-miżuri addizzjonali ta' prekawzjoni iddaħlu mill-awtoritajiet tas-saħħa Maltin wara li fil-jumejn li għaddew kien hemm tifqigħa ta' dan il-virus fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja. F'dan il-pajjiż aktar minn 200 persuna ġew iċċertifikati morda bil-coronavirus u minn dawn kien hemm 7 każijiet ta' anzjani li mietu kaġun ta' dan il-virus. Kawża ta' din it-tifqigħa, l-Italja ħadet miżuri addizzjonali ta' prekawzjoni fejn inalqu madwar 12 il-lokalità u ġew posposti numru ta' attivitajiet tal-massa fosthom lob tal-futbol li kellhom isiru fit-Tramuntana tal-pajjiż. Intant bħalissa xjentisti minn madwar id-dinja jinsabu f'tellieqa kontra l-ħin sabiex joħolqu kura għal dan il-virus u vaċċin ta' prevenzjoni. Mediċini aktar ġodda, mediċini aktar li jirqu l-pubbliku, mediċini u l-bżonnijiet tal-lum. Biżżejjed naraw pereżempju x'inhu jiġi fuq il-coronavirus li mhux biss qed infittxu mediċini li jikkuraw dan il-virus, imma wkoll li qed infittxu vaksin. Skont l-għaqda DINJIJA s-saħħa sa 2 madwar id-dinja ġew infettati kważi 79,000 ruħ u sa issa kien hemm kważi 2,500 każ li spiċċaw b'fatalità. Studji li qed isiru fiċ-Ċina jikkonkludew li 81% tal-persuni affettwati intlaqtu b'sintomi ħfief tal-virus. Madankollu, anzjani u persuni li jkollhom problemi fis-sistema immunitarja tagħhom qed jintlaqtu war. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.